Għadna kif smajna Vanġelu li verament juri kemm Alla jħobb il-bniedem, kemm Alla jħobbna, kemm Alla jħobb lilek, il-kull wieħed u kull waħda minna. Alla ma jħobbx b'mod ġenerali, ma jħobbna individwalment, personalment. Immaġinaw lil Pietru l-aħħar li kien iltaqa' miegħu sew Ġesu kien fil-Palazz ta' Kajfa meta taħdik id-daqqatajn wara li kien qal jiena ma nafux, u sallu qegħdilna li beda jidej bih fil-Palazz ta' Kajfa. U se jerġa' jiltaqa' miegħu għall-ewwel darba f'tul ta' ħin. U lil Pietru jixbu f'kantunja u jgħidlu oj, inti veru tħobbni iktar minn dawn? Jiġbidlu saqaj Ġesu lil Pietru. Għaliex għax qabel fl-aħħar ikla kien qallu jiena lest li nagħti ħajti għalik. U l-kelma li juża Ġesu biex jgħidlu jekk iħobbux propju tfisser dan. Agapas me lest li tħobbni int li tmut għalija. U Pietru jaf li mhux kapaċi jħobbu lil Ġesu. Pietru jaf li mhux kapaċi jmut għal Ġesu jmut għalih. Mela tgħiduli għalfejn qallu iwa mulejn taf li nħobbok. Imma l-kelma li juża nħobbok Pietru hi differenti minn dik li qal Ġesu. Waqt li Ġesu jgħidlu agapas me lest li tħobbni li tmut għalija, Pietru lura jirrispondi hu jgħidlu iwa nħobbok imma imħabba tal-kuntratti ta' nħobbok meta jaqbilli. Fileo se jgħidlu. U Ġesu jerġa' jistaqsih, jerġa' jiġbidlu saħħattini darba jgħidlu agapas me inti qed li lest li tagħti ħajtek għalija fl-aħħar l-iktar minn dawn kollha, iktar mid-dixxipli. Jekk kulħadd jitilqek jiena ma nitilqekx. U Pietru jerġa' issa jaf xi sarraf tassew u jgħidlu fileo se jiena nħobbok bl-imħabba meta jaqbilli. U fit-tielet darba Ġesu jagħmel xi ħaġa sorprendenti tal-ġen. Għaliex? Għax ma jerġax jistaqsih agapas me. Ma jerġax jgħidlu tħobbni jent tant li lest li tmut għalih. Le, mhux hekk jgħidlu. Imma jgħidlu tħobbni almenu b'imħabba ta' meta jaqbillek. Il-Vanġelu jgħidilna dak il-ħin Pietru ħass qalbu tinafas. Ġiftijew Pietru dak il-ħin. Għaliex ġiftijew dak il-ħin Pietru? Għax Ġesu baxxa t-tejr, nizzel it-tejr. Ġesu lil Pietru qallu iva okej, jiena biżżejjed għalija li tħobbni b'dan il-mod. Biżżejjed għalija li tħobbni meta jaqbil kif inħobbu jien, kif inħobbu aħna. Kif tħobbuh intom l-verġni konsagrati, anki jekk qed ngħidu rridu nħobbuh b'imħabba kbira għal kollox. Imma aħna dajfin, kollha kemm aħna dajfin. U jibqa' fidillejna, jibqa' jħobbna. U allura l-lejla, jew dalgħodu, aktar milli konsagrazzjoni tagħna, il-konsagrazzjoni tiegħek qegħdin niċċelebraw il-fedeltà ta' dan l-Alla verament fidejl, Alla fidejl. Fidejl fiż-żewġ sensi ta' għax aħna fidejl nużawha f'żewġ sensi, fidejl għax kelma jżomma, imma nużaw fidejl ukoll għax miskejn naqra maħniex. Imma Alla tagħna dan hu fidejl. Fidejl. U aħna jidrilna li ħannu rrief intelligenti. Ejjew nħossuha din l-imħabba ta' Alla. U allura bir-raġun jekk aħna nħossu li Alla jħobbna daqshekk. Bir-raġun li aħna rridu nagħtuh xi ħaġa lura, bir-raġun. Bir-raġun li ma niġġuxaw biex hekk għax bil-fors, għax bis-sforz, għax le. Imma niġwaw biex nirċievu l-imħabba ta' Alla li se jgħid minn ftit ieħor hu kul dan ġismi, hu ixrob dan demmi. F'dawn il-ħdud qegħdin nirriflettu fuq id-diversi partijiet tal-quddiesa llum kien imiss nirriflettu fuq il-kelma talla, il-kelma talla. Il-kelma talla li tinqara minn fuq l-ambone. L-ambone suppost kaxxa tidħol ġofija. L-ambone tagħna tal-parroċċa tagħna tax-xara mhux kif suppost. Suppost kaxxa tidħol ġofija. Għaliex suppost kaxxa tidħol ġofija? Tafu għaliex? Għax l-ambone hu simbolu sinjal tal-qabar ta' Kristu, tal-qabar vojt li minn ġofih aħna nitkellmu nxandru l-aħbar tal-qawmin mill-imwiet.
L-ewwel qari, t-tieni qari, u ngħidu inroddu ħajr lill-Alla wara li nisimgħu aħna. Inroddu ħajr għaliex nirringrazzjaw lill-Alla. Għax iridna ħajjin, iridna rxuxtati, iridna ngħixu bil-qawwa ta' din l-imħabba soda. Illum ma baqax imħabba soda. Mhux hekk? Ma baqax x'sens fiha llum li tikkonsagra ruħek. Issir qassis jew soru. Jaqbdek il-bart, jiġi tifel fuqek ilek isma' ma merit insir qassis, jaqbdek il-bart. U ktejlek it-tifla trid issir soru, il-bart ta' ma nafx fejn jaqbdek iktar. Imma jaqbdek il-bart anke jekk tiġi tifla ilek għal iżżewweġ. Jew le, jew taqbdek isħana. Għaliex? Fejn il-problema? Ma tistax isserraħ fuq l-ebda tip ta' mħabba. Il-problema, din il-problema. Min jikkonsagra ruħu għalmenu jaf il-parti l-oħra li huwa Ġesu. U dejjem fidil, dejjem faithful. Tista' tafdaħ. Jagħmel sens tikkonsagra ruħek. Jagħmel sens tkun saċerdot. Jagħmel sens tkun soru, speċjalment fi żmienna fejn l-imħabba m'għadix esperjenza li tagħtik il-ferħ, li tagħtik il-paċi. Imma saret esperjenza li maħniex ċerti minnha, li tbeżżana. Iju nitolbu lil mulej f'din l-Ewkaristija u fil-konsagrazzjoni ta' Meri biex nemmnu iktar, nafdaw iktar fl-imħabba ta' Ġesu li jħobbna kull kif. Kemm meta aħna fidili lejh u iktar meta maħniex.